Miliet il-President tar-Repubblika qal li Malta tkun lesta taffronta s-sitwazzjonijiet li jistgħu jiżviluppaw matul is-sena li ġejja. Fl-istess ħin tajjeb li nħarsu lejn il-futur b'kuraġġ u b'solidarjetà bejn kulħadd. George Abela jgħid li fi żminijiet diffiċli l-għaqda għandha tkun akbar. Il-ġustizzja soċjali għandha tibqa' wieħed mill-valuri l-aktar eżis għalina sabiex ma jkunx l-aktar dgħajjef li jġorr l-agħar konsegwenzi jekk il-kondizzjonijiet ekonomiċi internazzjonali ma jmorrux il-qudiem. Il-President ta' Malta wara ttama li d-diskussjoni fuq livell politiku tkun matura, animata mir-rieda tal-ġid ta' pajjiżna u mħeġġa b'argumenti validi u oġġettivi. Qal li fix-xena internazzjonali b'referenza diretta għall kwistjoni tal-Libja, pajjiżna ta' prova konkreta li huwa kapaċi jirrispondi sew għal sitwazzjonijiet diffiċli, missjoni li pajjiżna qiegħda b'effiċjenza u fi spiritu ta' altruiżmu. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li fl-2011 Malta baqgħet soda minkejja li pajjiżi oħra tkissru bid-dejn. Malta kienet l-aħħar pajjiż li daħal f'riċessjoni u kienet l-ewwel pajjiż li ħareġ minnha. Li l-effett fuqna kien mill-anqas ma ġarax b'kombinazzjoni. Kienu l-għaqal u d-direzzjoni li mxejna bihom flimkien. Qal li pajjiżna irid jibqa' għaddej fit-triq li qabad. Lawrence Gonzi qal li l-2012 qarreb lil Malta aktar viċin lejn avvenimenti importanti għall poplu. Qal li pajjiżna jrid min issa jipprepara l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017. L-Arċisqof ta' Malta Monsignor Paul Cremona jfakkar li s-sena 2012 hija sena Ewropea għall-anzjanità attiva u għas-solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. Jgħid illum teżisti realtà differenti fejn aktar nies qed jaslu sa' età kbira. Paolo Cremona jsemmi żewġ kwalitajiet ta' anzjanità, kemm dawk attivi kif ukoll dawk li għandhom bżonn min jgħinhom. Kun hemm bżonn li aħna nagħtu każ iktar ta' dik li hija l-esperjenza ta' dawk li ġew qabilna, l-esperjenza li permezz tagħhom aħna nkunu nistgħu nitgħallmu anki fuq il-preżent tagħna.